naħsbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom l-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nlaqgħukom ma' Dwayne Ellul li se jkellimna fuq l-opposti Kiefer u Ħanini. U waqt li jgħinna narfu wkoll aktar kelmiet li ħirġin mill-istess familja tagħhom li spjega pas-soltu twassalna biex narfu l-etimoloġija tagħhom. Nibdew minn Kiefer. X'jista' jkun Kiefer f'ħajjitna? Id-destin jista' jkun kiefer ma' xi wħud jekk jaraw biss imrar f'ħajjithom. Pandemija tista' tkun kiefra jekk taħsad il-ħajja ta' għexieren ta' nies, għandek uragan jew maltempata li jistgħu jkunu kefrin jekk jikinsu dak kollu li jsibu qudiemhom u jagħmlu ħerba mill-akkwati mill-quta. Waħda mill-espressjonijiet ħelwin li nħobb nuża fil-jiem kisħin tax-xitwa hi Jannar kiefer u frar għandu dwiefer. Din tfisser li Jannar u frar huma fost l-eqlel xhur tax-xitwa u fihom nistgħu nistennew maltemp kbir. Fost is-sinonimi li wieħed jista' juża flok kiefer insibu qalil, aħdar, aħrax, bla ħnina jew bla rispett, qiebes, krudili jew krudili, bla qalb jew qalbu xierfa. Il-lingwaġi li wkoll tfakkarna f'persunaġġi li fl-istorja tal-umanità kienu kiefra matul ħajjithom bl-azzjonijiet irresponsabbli li wettqu. Infatti, għadek tisma' lil min ifakkarna f'Neruni jew f'Hitler jekk persuna ma turi l-ebda kompassjoni ma' dak li jkun. Imxu issa nisimgħu l-ewwel parti tal-programm dwar il-kelma kiefer. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Kiefer u Ħanini. It-tifsira ta' kiefer hija pjuttost magħrufa. Għandek is-sens uman, jiġifieri ta' kattiv, raġel kiefer allura cruel, hard-hearted. U għandek is-sens ta' kundizzjonijiet ħorox. Ġifieri jkollok pereżempju xitwa kiefra, marda kiefra, maltempata, mewta, gwerra kiefra. U anki ma' kiefer l-istess ħaġa, ġifieri d-destin kiefer jew kellna vjaġġ kiefer. Baħar kiefer, id-deżert. Kiefer għandha familja tagħha, għandha kliem ieħor ovvjament fil-familja tagħha, għandek kliem li għadna nużaw u kliem li m'għadniex nużaw. Mela għandek kafra li m'għadniex nużawha, kfajra, niddub bidaqax kienet tintuża, tikfir jew tkeffir u kefrija. Kefrija għadna nużawha. Mela kiefer u kefrija minn din il-familja baqgħu iverfru. L-etimoloġija tagħhom dawn nafu għal-arbi, mela dawn huma mnislim mill-arbi, kafara. Li fost tifsiriet oħra tfisser sar apostata, ġifieri dan xi ħadd li qaleb ir-reliġjon. Ma baqax jemmen, abbanduna r-reliġjon. Imma tfisser ukoll da, il-verb da, kafara. U fil-kotba tal-modija ta' żmien li kien jieħu ħsiebhom Alfons Maria Gallia, għandna reġistrat il-verb tokfor għal xi ħadd li bdiet tażżes sniena u tokfor. Għandna tokfor użata allura hemmhekk fis-sens ta' tidaj. Issa, kiefer ġejja minn kafir. U t-tifsira tagħha hija ta' midej, xi ħadd li jidej. Minn hawn ġejja tifsira li jagħti Erin, Seracino Nglott. Meta jiddefinixxi kiefer, il-kelma kiefer bħala xi ħadd li ma jġibx ruħu sewwa, b'mod speċjali ma' min jagħmillu l-ġid. Xi ħadd li ma jkunx jafulek, xi ħadd li jkun ingrat. Jiġifieri hawnhekk għandna lil xi ħadd li huwa kiefer li huwa qed iġib ruħu ħażin ma' Alla li għamillu tanġid. Dil-kelma kiefer, kifra, kifrin intużat ħafna drabi fil-letteratura Maltija. Tiġi nifmoħħi pereżempju l-istrofa minn ta' Dwar Dukakija f'Katrin tal-Imdina. Kulħadd ħejja ruħu sewwa taqbida mal-kefrin illi ħarbtu kull ma sabu f'kemm irħula bdew deħlin. Hawnhekk kif inhi użata
f'dal vers u mbagħad l-istrofa ta' minn ta' Dwardu Kakija. Kiefer allura tista' kefrin jista' jkun li kienet għadha ħajja hemmhekk it-tifsira ta' nies li ġew jattakkaw lil dan it-tieġ, lil nies li kien hemm f'dan it-tieġ u Malta ovvjament li huma kefrin għax huma ingrati ma' Alla. Għaliex ovvjament huma ta' reliġjon li mhijiex nisranija. Ma ninsewx li qegħdin nitkellmu l-perspettiva tal-letteratura ta' żmien ilu. Imma tista' tfisser ukoll it-tifsira moderna li nafu llum ta' kattivi. Mela dawn il-kefrin li ġew jattakkaw lil Malta huma kattivi. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Fit-tieni rokna tal-programm, Dwayne Ellul se jitlaq mill-oppost ta' Kiefer, jiġifieri ħanin, u jasal għall-kelma ħanini li tintuża aktar biex turi għożża jew ħlewwa waqt li tiggosta lil xi ħadd. Il-familja tal-kelma ħanin hija pjuttost ħanina għax minnha nistgħu noħorġu bosta kelmiet. Jiġuni f'moħħi il-kliem ħenn, ħniena, ħanina, b'referenza għal maħbuba, ħannen jew taħnina. It-taħnina hija dik li bl-Ingliż insejħula lullaby u hija popolari mad-dinja ta' tfal propju għax il-melodija ħelwa tagħha tilloppja u traqqat li trabiċ kejknin. Waħda mit-taħniniet popolari hija Orqod Orqod ibni Jorqod. Tiftakruha? Min jaf kemm il-darba kantajnija lit-tfal u lit-tfal ta' tfal tagħna. Ħanfakkarkom biċċa minnha. Orqod Orqod ibni Jorqod fil-bennina tal-ħarir. Għaliex ommok il-Madonna u missierek il-Bambin. L-aħħar vers niftakar lil min jgħidu wkoll u missierek San Joaquin. Ħanaqleb ftit is-suġġett ħalli ma nraqqatkomx. Malta ħanina ħobża u sardina, min jaf kemm kien hemm mumenti kultant tedjanti fejn smajnija użata hawn Malta jew minn xi jarbi barra minn Malta ġewwa l-Marokk, l-Eġittu jew it-Tunezija. Tafu xi tfisser però? Il-ktieb tal-qwiel il-qawli qul jorbot it-tifsira mal-fatt li l-Maltin għalkemm iħobbu lil pajjiżhom xorta waħda jafu li jridu joqalgħu x'jieklu minn art li ftit li xejn fiha riżorsi naturali. U għaliex allura tismaħħa wkoll barra minn Malta, meta pereżempju xi Tuneżin jinduna li hemm Malti qribu. Jingħad ukoll li meta kien qed jinbena l-breakwater f'Malta fl-1903 u l-1906 ma kienx hawn biżżejjed ħaddiema Maltin. Ġew ħafna Tuneżini u kienu jħallsuhom bil-ħobs u s-sardin. Din l-espressjoni għadek tismaħħa wkoll f'kuntest lokali b'mod sarkastiku, meta ngħidu aħna inkunu rridu nfissru li Malta jikollox għajr ħanina. Nagħlaq hawn ħelu ieħor li fih xtixtar din id-darba bil-kelma ħanina. Missirietna u ommijietna kienu jgħidu li lil-ħabib isilfu ċ-ċavetta u ftit ftit jisraqlek lil-ħanina. Dal-qawl irid iwissina li l-konfidenzi żejda ma jagħmlux ġid u jistgħu jfarku l-armonija tal-familja. Tlaqna nisimgħu l-aħħar parti tal-programm dwar l-etimoloġija tal-kelma ħanini. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda. Issa, l-oppost ta' kiefer huwa ta' kiefer fis-sens ta' kattiv huwa ħanin. Issa, fir-ritratt ta' din il-kelma, fir-ritratt tal-familja xina nitkellem dwar il-kliem ishom bnedmin għax bħalhom jitwieldu, jgħixu, jiżviluppaw u mbagħad imutu il-kliem bħal bnedmin. Fir-ritratt tal-familja ta' din il-kelma hemm ħenn, ħniena, issa nitkellmu fuq ħanin sewwa. U dan huwa marbut ma' xi ħadd li għader huwa ħanin. Imma mbagħad għandek ukoll ħannen, ħannien, taħnin, xi ħadd li jħobb jitħannen, pereżempju biex traqqaċ xi tarbija. U l-membri ta' din il-familja, mela dan ir-ritratt tal-familja, l-membri tiegħu għadhom ħajjin. Issa ħanaqbdu ftit dwar ħanin bħala l-oppost ta' kiefer. U għandek, l-ewwel ħaġa nibdew minn ħenn. Ħenn ġejja mill-Arbi u tixbaħha ħafna kemm fil-ħoss kemm fit-tifsira minn ħann bl-Arbi. Allura għandek hawnhekk etimoloġija Arbija. U tfisser għader, wera kompassjoni. Ħanin imbagħad bil-Malti hija simili ħafna u tfisser xi ħadd uman, sensibbli, kif konna qed ngħidu. Issa, Bossier, dizzjonarju Arbi Franċiż,
jiddokumenta li fit-Tlemcen fl-Alġerija tintuża kelma ħanini. U tirreferi għal missieri, tfisser missieri hemmhekk, ġi bħal hawnhekk Malta ngħidu u nżidu s-suffis pronominali ommi, missieri, hemmhekk jużaw ħanin, ħanini, li tfisser il-missier tiegħi. Fil-Malti f'Malti antik konna nużaw ħaninti jew il-ħanina li tfisser it-tfajla, sejjerant il-ħanina. Meta konna nużaw kienu jużaw, xi ma niftakarix użata b'dak il-mod. Imma illum għadha tintuża wkoll ħanini bħala appellattiv u isa ħanini, issa daqti għaddi kollox. Tintuża wkoll illum f'espressjoni bħal meta ngħidu l-ħanina dinja kemm domt, mela kemm sib traffiku. Jien nistennik, issa allura għandna hawnhekk. Ħanini għax aħna bdejna billi għedna li il-kliem jitwielet u jiżviluppa, hawnhekk għandna t-twelid ta' ħanini. Li mbagħad żviluppa għalfejn, għax għandek ħanin li tfisser xi ħadd li għader. Li bdiet dieħla fl-ispazju tat-tifsir, spazju lessikali ngħidulu ta' ħannen, ta' xi ħadd jitħannen, xi ħadd li jrid il-fsiet, eċċetera. U biż-żmien dawn il-kunċetti ishom daħlu xi ftit f'xulxin. Bħal meta llum ngħidu pereżempju meta tiggosta lil xi ħadd u nużaw l-espressjoni naf ħanini kemm hu ħelu. Espressjoni nissuspetta l-aktar użati minn nisa u tfajliet, mis-sess femminili. Jew ħanini kemm għadha żgħira. Allura ħanini hemmhekk żviluppat fil-Malti u qiegħda tiġbed tifsiriet ta' isek li it-tifsira nbidlet milli tħenna l xi ħadd għal li tiggosta lil xi ħadd u tgħidu ħanini. Jintasbu bis